l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli flimkien mal-Bank APS nedew il-prodott bl-isem tal-Own Up li se jara mijiet ta' familji jibbenefikaw minn tnaqqis fir-rata tal-imax meta dawn jixtru proprjetà. Dan il-prodott se jkun l-aktar wieħed affordabbli fis-suq u se jkun speċifikament immirat lejn familji u individwi bidħul baxx u medju li għandhom anqas minn 30 sena u ma jaqbżux idħul ta' 30,000 euro fis-sena. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li għalija kien hemm preżenti il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigo Galdes fejn ġie spjegat kif dan l-instrument finanzjarju se jara li s-suq ikun aċċessibbli b'tali mod li jżid l-ammont li familji bidħul baxx u medju jistgħu jisselfu biex jixtru proprjetà. Din l-iskema se tara li l-APS jiffissa r-rata tal-imax għal 1.95% għal 7 snin fuq is-self. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Ġejka Soppardi spjega kif ġew investiti mal-miljun euro f'din l-iskema biex tipprovdi dawn ir-rati baxxi mal-APS fejn eventwalment se tara mal-65 miljun euro jew aktar flows biex 350 familja jew individwu isiru sidin ta' djarhom. Qed mobilizzaw fond ta' miljun euro li se faċilita roħs f'rata tal-interess li se jisselfu mijiet ta' persuni fl-ewwel ċiklu, mijiet ta' koppji u individwi, prodott li jaċċerta mhux biss dik ir-rata ta' interess imraħsa imma dik ir-rata ta' interess bis-saħħa ta' dik ir-rata ta' interess imraħsa il-klient jista' jikseb żieda fil-kapital li jirċievi fis-self li jirċievi li jippermettilu jixtri d-dar li għandu bżonn huwa l-familja tiegħu. Fil-fatt permezz ta' dan familja li qabel ma setgħetx tixtri proprjetà sa massimu ta' 185,000 euro, issa se tkun tista' taċċessa proprjetà li tlaħaq il-massimu ta' 200,000 u 3,000 euro. Il-Ministru Galdes enfasizza li r-rata ta' 82% tal-familji li huma sidin ta' djarhom tikkonferma l-impenn tal-Gvern li jkompli jniedi skemi ġodda filwaqt li jsaħħaħ dawk esistenti. Il-Ministru spjega kif din l-inizjattiva hija eżempju ieħor ta' tkabbir sostenibbli u twelid ta' riżorsi ġodda li jfissru soluzzjonijiet aktar affordabbli għas-settur tal-housing. Ftit ta' snin li twaqfet din il-fondazzjoni ħajkun hemm l-ewwel inizjattiva. Hemm inizjattivi oħrajn interessanti ġejjin. U jiena nista' assigurak li anke bħala Ministru ħankun qiegħed ngħin u nagħti l-għajnuna u r-riżorsi kollha meħtieġa għal din il-fondazzjoni biex anke tkun plejer importanti f'dan is-suq. Illum qed naraw prodott importanti ta' traħħis ta' rata ta' interess ma' bank partikolari li huwa popolari wkoll ma' ħafna żgħażagħ li jixtru proprjetà, imma wkoll addizzjonali mal-iskemi li tiġi għamilna, ġifieri dan hija għajnuna addizzjonali oħra li tjagħti dan il-Gvern. Indirizzaw din il-konferenza wkoll il-kap eżekuttiv tal-APS Marcel Kassar u rappreżentant tal-Knisja u membru fil-Fondazzjoni Michael Paceros.